Il-budget tas-sena d-dieħla kien deskritt bħala wieħed b'saħħtu għall-Gżira u ċija hekk kif se jkompli jiffinanzja diversi proġetti bilan li għawdex isir gżira ta' villaġġi fl-10 snin li ġejjin. Dan itqal f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għal għawdex Clint Camilleri fi Pjazza Santa Margherita f'Tasannat fejn bħalissa wkoll għaddejjin xogħlijiet ta' rinnovar u tisbieħ. Fost il-miżuri tal-budget tas-sena d-dieħla, semmiet il-miżura li permezz tagħha se jiżdied il-grant minn 30,000 euro għal 40,000 euro għax-xiri minn first-time buyers ta' proprjetajiet f'għawdex li huma f'żoni ta' konservazzjoni urbana UCA jew li ilhom vakanti. Dan minn barra li se jkun qed isir xogħol fuq miżuri bris l-estetika f'pajjiżna bi prattiċi tajbin. F'dan ir-rigward għawdex se jkun qed jingħata attenzjoni partikolari bilan li jitwettqu inizjattivi fid-dawl ta' din l-istrateġija. F'għawdex se jkunu qed ikomplu wkoll numru ta' proġetti infrastrutturali u ta' tisbieħ kif qed isir f'Pjazza Santa Margherita. Fil-fatt is-sena d-dieħla se jiġu allokati 8 miljun euro għal dan il-għan. Dwar is-settur ta' turizmu Camilleri semma li se jkomplu l-iskemi ta' inċentivi b'aktar investiment kollettiv biex jissaħħu il-prodott u l-esperjenza li għawdex joffri u qal li fil-waqt li se tkompli tiġġedded il-brand tal-Visit Gozo se jkomplu jkunu sostenuti skemi ta' extended stays fil-low season, appoġġ lill-operat f'reklamar diġitali u investiment fil-prodott tat-turizmu. F'kumment lill-medja l-Ministru Camilleri tkellem ukoll dwar investimenti oħrajn fosthom fil-binja ta' skola primarja ġdida u rinnovar tal-iskola medja b'investiment ta' aktar minn 21 miljun euro. It-tnejn mistennija li jitlestew is-sena d-dieħla. Numru ta' proġetti oħrajn bħal huma iż-żewġ skejjel li għandna xogħlijiet għaddejjin fuqhom ġewwa l-Gżira ta' Għawdex, iċ-ċentru akwatiku sportiv, kif ukoll il-qudiem beħsiebna nibdew kif ikollna il-permessi neċessarji anke l-ewwel rural airfield għal din il-gżira. Però aktar minn hekk ukoll nilqab sodisfazzjon il-fondi Ewropej ta' 58 miljun li huma allokati u ring fence sabiex jintużaw mod esklusiv għal gżira ta' Għawdex. Għaldaqstant bħalissa għaddejjin bix-xogħlijiet preparatorji sabiex dawn il-fondi jintefqu, jintużaw bl-aħjar mod possibbli.